l-anzjani m'għandhomx ikollhom jażlu bejn ikel u mediċini. Iżda rridu naraw li jingħataw il-mediċini kollha b'xejn lill-anzjani kollha. Hekk stqar id-deputat Laburista Roberta Bela waqt konferenza stampa fi Spiżerija fil-Gvgura, fejn hemmhekk ta' iżjed dettalji dwar il-proposta li l-anzjani kollha ikunu intitolati għal mediċini li jkollhom bżonn mingħajr ħlas. Spjega kif dan il-gvern żied il-pensjonijiet wara żmien twil, iżda fadal iktar xi jsir. Il-kandidat għal mexxejn tal-Partit Laburista qal kif l-anzjani tagħna wkoll ikkontribwixxew għal qagħda ekonomika pożittiva f'pajjiżna u għalhekk li l-pajjiż irid irroddilhom lura. Dik hija l-bażi kollha wara l-proposta, l-apprezzament lejn il-ħidma tal-anzjani tagħna tul is-snin bis-saħħa tagħhom qegħdin fejn ninsabu llum. Hija proposta wkoll li tqum ir-ruħ soċjali li għandu il-Partit Laburista, mill-eruq soċjali li għandu l-partit. U għal daqstan din il-proposta hija waħda kosti, hija waħda li tista' ssir, hija waħda li rajna eżattament kemm se tiswa u nemmen ukoll li bżieda mat-titjib fis-servizz tas-saħħa li kellna sal-lum nistgħu nkomplu ntejbu u dejjem nofru dan is-servizz aħjar ta' mediċini b'xejn għall-anzjani kollha tagħna, għall-pensjonanti kollha tagħna. Dr. Bela stqal li din il-proposta tista' ssir b'nefqa ta' 40 miljun euro fis-sena u għalhekk din hija proposta li tista' titwettaq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.